Bl-installazzjoni ta' 320 pannella fuq il-bejt taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista, il-Partit Laburista qed jagħti l-kontribut tiegħu favur enerġija rinovabbli u ambjent aktar nadif. Fi kliem il-kap eżekuttiv tal-Partit Laburista, Dr. Randolph De Battista, il-Partit Laburista jrid imexxi bl-eżempju. Saħaq huwa importanti li partit politiku mhux biss jitkellem dwar dak li jrid isir, iżda jibda jwettaq dak li jipproponi u jemmen fih. Il-Partit Laburista fil-Gvern ħa diversi miżuri biex immorru għal enerġija aktar nadifa fil-pajjiż, imma bħala Partit Laburista rridu aħna mmexxu bl-eżempju u allura rajna li il-binja li noperaw minna taħdem b'enerġija li hija nadifa, ma nkunux aħna li nkunu qegħdin niġsu l-ambjent. Minn dawn il-panelli qed ikunu ġenerati 394 kilowatt ta' enerġija kuljum u aktar minn 8 tunnellati u nofs ta' diossidju tal-karbonju se jkunu frankati kull sena. Dan il-proġett mhux biss wieħed ambjentali, iżda wkoll wieħed minn sensiela li jridu jagħmlu l-operat tal-Partit Laburista aktar sostenibbli fit-tul. Il-priorità tagħna hija li nħallu partit aktar b'saħħtu, aktar sostenibbli għal ta' warajna. U dik kienet waħda mill-affarijiet li tlaqna l-qudiem li nimmassimizzaw il-potenzjal tal-proprjetajiet tagħna, inkluż allura minn fejn operaw. U aħna n-nies meta issa ftit tal-ġimgħa oħra immorru qudiem in-nies biex b'umiltà nitolbuhom il-finanzi tagħhom, id-donazzjonijiet tagħhom, in-nies jafu li aħna qed naħdmu bil-għaqal qed immexxu l-finanzi tal-partit b'mod mill-aktar bil-għaqal u dan il-proġett huwa waħda mill-affarijiet li tipprova dan il-fatt. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.